Nuqqas kbir ta' għalliema tal-matematika wassal biex fl-aħħar xhur kienu affettwati l-lezzjonijiet ta' numru kbir ta' studenti fl-iskola tal-Ħandaq. Il-każ jitratta l-klassijiet 1.4, 1.7 u 1.10 u żewġ klassijiet tal-Form 2 illi kienu ilhom minn Novembru b'nuqqas ta' lezzjonijiet dan għaliex mid-Dipartiment tal-Edukazzjoni ma batux għalliema tal-matematika biex tissostitwixxi lil dik li kienet qed tagħti l-lezzjonijiet. Kien biss il-bieraħ wara ġimgħat ta' stennija u telf ta' lezzjonijiet illi ttieħed għalliem il-Form 4 u tpoġġa fil-Middle School tal-Ħandaq. Qabel nhar it-tnejn, it-tfal kienu ilhom jannar kollu bla għalliema tal-matematika. Email mibgħut talilna mill-MUT tikkonferma illi l-għalliema għandhom pis ta' xogħol diġà konsiderevoli. Anke s-supply teachers qed jispiċċaw u m'hemmx minn fejn issib. Il-problemi mhux fil-klassijiet tal-matematika biss. Dan l-istazzjon huwa infurmat li l-klassi 3.1 tal-istess skola ilha 6 xhur bla għalliem tal-istudji soċjali.